Dawn huma biss 4 minn 57 karozza klassika li sa issa huma reġistrati biex jieħdu sehem fl-ewwel edizzjoni ta' Distinguished Gentleman's Drive, dawra b'karozzi klassiċi b'risq Movember li tiffinanzja r-riċerka fuq il-kanċer tal-prostata u l-prevenzjoni ta' suwiċidju fost l-irġiel. Kif spjega Matthew Camilleri, wieħed mill-organizzaturi tad-dawra f'Malta. L-iskop warajja huwa li nqajmu kuxjenza u niġbru flus għal suicide prevention u prostate cancer. Daw jistgħu jieħdu sem nies li għandhom karozzi klassiċi li twildu qabel is-snin 80. U ħaniltaqgħu fl-istess ġurnata madwar id-dinja li huwa 26 September. Id-dawra se ssir fis-26 ta' Settembru f'diversi pajjiżi madwar id-dinja. Sa issa hemm 139 dawra organizzata f'54 pajjiż madwar id-dinja, fosthom f'Malta. F'Malta sa issa hemm 57 karozza reġistrata u sa issa inġabru kważi 2000 euro. L-attività hi miftuħa għal sidin ta' karozzi klassiċi mibnija qabel l-1980 u jistgħu jirreġistraw fuq is-sit distinguishedgentlemansdrive.com u jagħmlu donazzjoni. Anke l-ilbies ta' sewwieq u l-passiġġieri għandu jkun ta' xeħta klassika. Din hija l-ewwel edizzjoni tal-attività għal karozzi klassiċi u tingħaqad mad-Distinguished Gentleman's Ride li ilha ssir b'muturi klassiċi għal dawn l-aħħar 10 snin bl-istess skop ta' karità.